Transport Malta flimkien mal-grupp mużikali The Travelers u l-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq ħabbru l-kampanja Don't Drink and Drive. Dan f'konferenza tal-aħbarijiet l-4 wara nofsinhar intiża biex tqajjem kuxjenza kontra s-sewqan taħt l-effett tax-xorb, speċjalment fi żmien il-festi. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq, Pier Vella, spjega l-ħidma tal-Kunsill f'dan iż-żmien tas-sena. F'dan il-ġran qed tipprova tagħmel iktar effort għar-raġuni li ifhimhom xi ftit ta' restrictions qegħdin jirilaxxaw ruhom, dak li jkun jipproved divert iktar, imma ma rridux inħaltu żewġ affarijiet li tnejn li huma jkollhom għal-ħars għad-disgrazzja. Allura qed nippruvaw nenfasizzaw naqra iktar, kull sena aħna nippruvaw nagħmlu l-mutana. Chris Gatt mill-grupp mużikali The Travelers spjega l-involviment tal-grupp f'din il-kampanja tant importanti fost oħrajn bit-tnedija ta' kanzunetta ispirata minn inċident ta' traffiku. Lanċjaw din il-kollaborazzjoni l-lum imma ħankunu wkoll qed inniedu song ġdida li jisimha Siġġu Vojt fejn propju ħankunu wkoll nilħqu nies ġodda fuq ir-radios eċetera, kif ukoll iwasslu l-messaġġ tagħna b'mod viżiv permezz ta' music video li se jiġi mniedi nhar it-tnejn li ġej fil-5 fuq il-mezzi soċjali tagħna The Travelers. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Trasporti Imbord saħaq li din il-kampanja qed tara li żżid l-għarfien favur is-sigurtà fit-toroq dan sabiex fl-aħħar mill-aħħar l-element festiv ma jitħassarx bit-traġedji. Huwa żmien fejn in-nies tikkonsma iżjed alkoħol huwa żmien fejn in-nies ikollha iżjed attivitajiet. U għaldaqstant l-appell tagħna huwa dejjem l-istess li inti ma tistax tixrob u s-suq, ma tistax ma ġibx rispett lilek imma fuq kollox anke dawk ta' madwarek. Mhux biss in-nies li qegħdin miegħek fil-karozza, imma anke n-nies li qegħdin jużaw it-toroq. Sew min qed isuq, sew min qed jimxi u dawk li ħallejt id-dar.